Paċi magħkom ħbib tiegħi, u nittama li tinsabu tajbin u f'saħħitkom. Mhux li kien il-mexxejja ta' din id-dinja kemm politiċi kif ukoll ekleżjastiċi ġifieri tal-Knisja, kif ukoll fil-ħajja tal-familja, tal-soċjetà, tal-komunitajiet, mhux li kien ikollhom l-ispirtu tas-Sultan Żagħżugħ Salamun li kien għadu kemm laħaq sultan flok David missieru. Propju dan Salamun f'ħolma talab lil Alla biex jagħtih l-erf, jagħtih l-għaqal, ħalli jara fit-tajjeb mill-ħażin, ħalli jkollu moħħ ħafif biex jagħmel is-sewwa lill-poplu tiegħu, biex jagħtih dak li hu ġust, dak li hu tajjeb, dak li huwa wara kollox skont il-qalb ta' Alla. U Alla kif jgħidilna l-ewwel qari ħagost li Salamun talbu dan l-erf u l-għal, u ma talbux omor twil, jew inkella għana, jew inkella rebħa fuq l-edewwa tiegħu, imma talbu l-iktar ħaġa li kellu bżonn. Moħħ, erf biex jaraf imexxi lill-poplu billi kien għadu żagħżugħ u bla esperjenza. Ħbib tiegħi ngħiduha kif inhi, li tgħix fit-tul huwa sabiħ huwa tajjeb, però mhux kemm tgħix jgħod imma kif tgħix. Ħbib tiegħi, Salamun ma talbux il-ġid, il-flus, il-għana, għax wara kollox ir-reba għal-ġid, għall-għana, għall-flus jagħmu mhux biss l-għajnejn imma jagħmu l-qalb. Ir-reba twassal biex wieħed jagħmel affarijiet koroħ fil-ħajja. U allura Salamun ma talbux il-għana. U lanqas talbu li jkollu rebħiet kbar fuq l-avversarji tiegħu, fuq l-edewwa tiegħu. Għax wara kollox eżiz tiegħi, min jiġri wara s-suċċess, wara l-popolarità, x'jiġrilu? Jiġrilu li jekk jiġri wara ċ-ċabċib, in-nies filli ċabċablek u filli ċabċabilek, kif kien qalli niftakar wieħed fil-politika, kont f'parroċċa li kien hemm id-drawwa li wara l-quddiesa, wieħed juhu bidej in-nies barra il-bib tal-Knisja. U niftakar is-suġġett kien fuq dan li qegħdin nitkellmu llum dwaru, u niftakar ġifuj għalli inti ma tafnejx, għalli dak li qed huwa minnu, għalli għax fil-politika filli iċabċpulek u filli iċabċpujilek. Ħbib tiegħi, wieħed ma jiġrix wara l-glorja għax il-glorja taħrab minnek. Imma jekk taħrab mill-glorja, il-glorja tiġri warajk. U allura kellu raġun Salamun ma talabx għall-glorja, s-suċċess u għall-popolarità. Imma x'talab? Talab xi ħaġa mhux għalih innifsu, ma ħasibx għal xawwatu, ma ħasibx għal rasu, imma ħaseb għall poplu tiegħu biex ikollu dak il-moħħ ħafif biex jifhem il-kwistjonijiet li jkollu l-poplu, d-diffikultajiet tiegħu u jagħmel dak li hu ġust u jagħti lill-poplu dak li ħaqqu, it-tajjeb, is-sewwa. Dan huwa it-teżor li jitkellem dwaru fil-Vanġelu ta' dan is-17 il-ħatta matul is-sena. Propju it-teżor li huwa dan l-erf, dan l-għaqal biex aħna narfu nagħmlu dak li jixtieq Alla minna u nagħmluh bil-qawwa kollha, bil-kuraġġ kollu. U anki jekk forsi dak li għandna nagħmlu ma jkunx popolari, ma jkunx iċċabċib, imma aħjar iċċabċbulek in-nies milli iċċabċabilek Alla. Meta nagħmlu s-sewwa, allura aħna nkunu favur Alla. Alla huwa dejjem favur dak li huwa sewwa. Infatti Ġesu x'qalilna, jiena u t-triq, il-verità u l-ħajja. Dan huwa l-għaqal li qed wassalna għalih dan il-ħadd. Li meta jiena u intom nagħmlu dak li tixtieq il-qalb tagħna, meta aħna nożżu it-teżor. U t-teżor tagħna, ħbieb tafu x'inhu? It-teżor tagħna huwa Ġesu. M'hemmx aħjar minn Ġesu, għax Ġesu ma jgħaddinix biż-żmien. Ġesu jgħidilna dak li hu sewwa, jiċċalinġjana, jisfidana, imma dejjem ikun favur tagħna. Min jaħdem għal dak li huwa sewwa, allura dejjem ikollu favurih Alla. Jekk nagħmlu dan, ħbib tiegħi, il-mulej jagħtina islim.
tisliet bil-konventana tal-Kapuċċini tar-Raba Tawdex. Paċi u ġid. Stay safe. Saħħit, ħbib tiegħi.